Nhar l-erba' żagħżugħ ta' 17-il sena nqabad sija biss wara li saraq basket minn għand żewġ turisti. Fil-qorti l-prosekuzzjoni stess spjegat li t-tifel għandu ħajja diffiċli ħafna tant li qed joqgħod mal-YMCA u jrid jgħix b'2 euros kuljum. Ir-riżulta wkoll dawn iż-2 euros li jingħataw jekk ir-resident jkun qed jagħmel xogħol twaqfulu bħala kastik għaliex kien qiegħed jaqbad ma' xi tfal. Iż-żagħżugħ qiegħed jgħix il-YMCA għaliex kellu xi jgħid mal-ġenituri u telaq mid-dar. Id-difiża talbet għal-ħelsien mill-arrest u saħqet li ż-żagħżugħ għandu l-problema li jisniffja l-gass tant li huwa dipendenti fuqu u mhux l-ewwel darba li spiċċa stordut. Il-qorti qalet li ż-żagħżugħ m'għandux jingħata l-ħelsien mill-arrest għaliex mhux affidabbli u l-ħelsien tiegħu jista' jwassal għal iktar problemi għalih. Raġel ta' 55 sena minn Ħażabbar kien ikkundannat 18-il xahar ħabs sospiżi għal 3 snin u ismu tniżżel fuq reġistru ta' ħatja ta' reati sesswali. Dan wara li nstab ħati li korrompa tifla taħt l-età. Il-każ seħlura f'Diċembru tal-2003. Tifla li dak iż-żmien kellha 12-il sena għaddiet minn quddiem garaxx fejn rat raġel li ħares il-barra illi kien qiegħed jimmasturba. L-għada filgħodu t-tifla reġgħet rat l-istess raġel illi meta ra beda jieħħod iċ-ċinturin tal-qalziet. It-tifla eventwalment saret taf li żewġ sħaba wkoll għaddew mill-istess esperjenza. L-akkużat iġġustifika l-aġir tiegħu billi qal illi kien qed jipprova jagħmel urina fil-garaxx iżda ma setax għaliex għandu kundizzjoni u għalhekk beda jafas il-parti ġenitali tiegħu. Il-qorti m'hemmniex lir-raġel għaliex qalet li huwa joqgħod ftit passi biss il bogħod mill-garaxx u seta' jagħmel il-bżonnijiet tiegħu hemmhekk.